Fl-aħħar xhur f'diversi pajjiżi fl-Unjoni Ewropea tirranka l-inkwiet tal-familji dwar il-housing. L-aħħar Eurobarometru indika li f'numru ta' pajjiżi din saret l-aktar kwistjoni li tiddejjaq lin-nies. Pereżempju, 61% tal-Irlandiżi jaraw din bħala l-akbar sfida f'pajjiżhom, waqt li fil-Lussemburgu din il-kwistjoni tinkwieta lil 56% ta' dawk li ġew intervistati. Fl-Olanda kważi terz tal-familji huma mħassbin serjament fuq hekk, waqt li fil-Portugal, il-Ġermanja u Spanja il-proporzjon u ta' wieħed minn kull 6 persuni. F'Malta din ir-rata hija 9% inqas mill-medja Ewropea u b'tendenza li qed tkompli tonqos. Ir-rapportat propju dwar dan il-Gazzetta Kulħadd hekk kif spjegat li dan qed iseħħ għax madwar l-Ewropa li max li jħallsu dawk li jieħdu self mill-banek telab rata qawwija ħafna. Fl-Italja pereżempju minn rata ta' inqas minn 1.7% sen ilu li max issa tela għal 4%. L-istess seħħ fil-Ġermanja fuq self ta' madwar 300,000 euro żieda bħal din fisser daqqa ta' kważi 7,000 euro fis-sena jew kważi 20 euro max aktar kuljum xi tħallas. Bil-maqlub f'Malta dan mhux talli ma seħħx tal-li first time buyers ġodda li jisselfu mill-banek bdew jingħataw pagament fis-sena ta' 1,000 euro. Minħabba dawn il-prospetti fis-suq tal-proprjetà f'Malta baqgħu stabbli bil-kontra tal-bqija fl-Unjoni Ewropea fejn is-suq ilu nieżel mis-sena li għaddiet b'ċerti pajjiżi jaraw tnaqqis ta' anke 30% fil-bejħ tal-proprjetà skont il-Eurostat. Stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jurid li n-numru ta' konvenji din is-sena diġà kważi laħqet 12,200 jew medja ta' 36 konvenju kuljum. Fil-fatt sa Novembru ġew iffirmati mal-1000 konvenju aktar milli ġew iffirmati senilu. Fl-ewwel 11 xahar ta' din is-sena l-valur tal-proprjetà residenzjali mixtrija qabeż 2.9 biljun euro li hu t-tieni l-akbar valur ta' proprjetà li qatt ġie mixtrija fl-istorja ta' pajjiżna. Jekk wieħed iqassam dan il-valur fuq l-ammont ta' atti ta' bejħ li seħħew, il-prezz medju ta' kull kuntratt kien ta' 264,000 jew 15% aktar minn dak fl-istess żmien sena ilu. Dan jindika li jekk jibqgħu dawn ix-xejriet fil-prezz meta n-numru rekord ta' konvenji jsiru kuntratti ta' bejħ, pajjiżna se jerġa' jkollu rekord ġdid fejn jidħol valur ta' proprjetà residenzjali mibjuwa. Minn statistika reċenti fuq l-ammont ta' first time buyers jidher li hu biss terz tal-bejħ li qed isir lil first time buyers. B'hekk jidher li l-maġġoranza tas-suq tal-proprjetà qed ikun ta' nies li jixtru t-tieni proprjetà kif ukoll oħrajn li jkunu second time buyers, jiġifieri li jkunu tifittxu biex jibdlu l-proprjetà li għandhom. L-istatistika tindika li l-bejħ tal-proprjetà f'għawdex għalkemm diġà jidher li naqqas xi ftit meta mqabbel ma' ċifri rekord ta' qabel, xorta għadu 75% aktar milli kien qabel tħabbar roħs fil-bol fuq proprjetà mixtrija f'għawdex. U mistenni li meta f'Jannar tidħol fis-seħħ in-normalizzazzjoni tar-rata tat-taxxa tal-bol, li pressjoni fuq is-suq tal-proprjetà f'għawdex terġa' tiġi iktar qrib il-medja storika biex bekk tibda titwettaq parti importanti tal-istrateġija ta' Għawdex, gżira ta' villaġġi kif imħabbra mill-Prim Ministru Robert Abela.